Għal-laqgħa tal-ħamis fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Lorenz Gonzi mar bittier li ma jissejjaħx vot parlamentari dwar id-divorzju. Tul is-satejn ta' diskussjoni l-Kap Nazzjonalista prova jikkonvinċi lid-deputati tiegħu biex fil-Parlament ma jettieħidx diviżjoni minflok vot individwali deputat jittieħed biss vot wieħed bħala grupp parlamentari kollu. Quddiem id-deputati nazzjonalisti Lorenz Gonzi ddikjara jinser nitkellem u ħanispjega kif ħanivvota, imma matul il-laqgħa tal-grupp parlamentari baqa' ma qalx x'ser ikun il-vot tiegħu. Il-Ministru Ostingat qal li n-nies għandhom dritt ikunu jafu kif ħajvvotaw il-membri parlamentari. Il-Kap Nazzjonalista jwieġeb li l-Gvern għandu jikkonvinċi lill-Speaker biex jgħid biss lil dawk li ħajvvotaw favur. Qal li bekk inkunu eskludejna lil dawk li ħajvvotaw le u lil dawk li ħajastjenu. Ma' din il-pożizzjoni ħafna mid-deputati ma qablux. Gianpier Farrugia qal li jarru każa li bejn astenzjonijiet u voti iva lanqas ħajkun hemm nofs grupp parlamentari. Komplejt li intkom ħadd isservew b'dawk li ser jivvotaw iva ħajjitfarrak il-partit. U din, issa, Lorenz erfaħħajnt. F'dan il-punt il-grupp parlamentari qabel li d-deputati ħajkunu identifikati kif ser jivvotaw. Ġesmont Muljet qal, sul Prim Ministru d-diskors ta' Gianpier Farrugia goes beyond the divorce vote. Fej ħajkun il-Partit Nazzjonalista wara dan il-vot, staqsa Muljet. Karl Guder qabel ma' Muljet. Lorenz Gonzi wieġeb li l-Kunsill Ġenerali kien l-ewwel pass biex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jaqbad ir-rotta tajba. Tul il-laqgħa l-Kap Nazzjonalista wera ruħu skomdu ħafna wkoll dwar il-voti li ġejjin wara d-divorzju, l-iktar dwar il-koabitazzjoni u l-IVF.